Jiena bniedem ma tantx inħobb nitkellem. Tifhem. Kelli ċertu, kont qed nara ċertu dbatijiet fix-xogħol. U l-ikbar inkwit li kelli xi tfal ma setgħux jaraw id-dbatija li qed nara jien. Kelli persuna miegħi bħala skrivan, beda tajjeb u kien tajjeb. Imma mbagħad wasalna f'punt. Mhux inkabru l-form biss. Norganizzaw ruħna. U jiena dak kien wieħed mill-punt wara li kien wasal iż-żmien li nieqfu jiena u l-mara li ċidejna xogħol it-tfal. Li t-tfal jitalmu jagħmlu ġifieri kumpanija torganizza ruħok bil-board meeting u hekk. Qed tifhem. Inti iswed u l-kafe? Xorta jien dak għalija. Għalik No problem jien. Problemek ma ssibx. Thank you. Pjaċeri. U dal-persuna ma kienx qed jgħinna, imma tfal mhux jifhmu għax inti l-oġġett ma tkunx rajtu. Ma tistax tifhmu. Mhux kif se naqbad nispjega. Jekk tista' forsi tkun naqra iktar it-tfal. Speċifiku, x'inhu l-oġġett? Dejjem ħaddmu fil-furn. Għax hekk kallimthom jiena. Il-ħobża u x-xogħol kienu jagħmluh bajnejhom magħluqin. Imma organizzazzjoni ta' kumpanija ma kienu jafu x'inhi għax qatt ma tgħallmu. Qatt m'allimthom. U jien dal-persuna ma rridx jagħmel għadri biċċa xogħol ta' organizzazzjoni. Għalfej? Għall-egoizmu tiegħu personali. U kien qed jilbes erba' kpiepel beda minn wieħed. U aħna nikbru fix-xogħol u jilbes kappelli u hemm bżonn u jieħu kappelli u aħna il-kumpanija ma kontx qed nara affarijiet sewwa. U mhux jifhmu it-tfal, mhux għax ignoranti, għax ma jafux li teżisti dik hekk. Ma jafux li teżisti hekk. Ma kont qed tipprova jkollok konverzazzjonijiet ma' tfal dwar dawn l-affarijiet. U kont anzi mu noħodu nagħmlu laqat privati x'imkien ieħor u dan jista' jgħidulok jiġifieri. Imma l-organizzazzjoni vera ma rridx jagħmilha dan għal xi raġuni tiegħu. U rrid iġibna taħt saqajh. Rrid iġibna taħt saqajh. Qed tifhem? U jien dik kienet tinkwitana ħafna. U kont nixrob id-dar. Id-dar mhux ġaħan. Inti għalhekk xi naf li kellek problema ta' xorb minnhom. Għalhekk battu x-xorb ġifieri. Parti minnu hiju mela ħabba fieħu. Għax kont. Għal dan ma nistax nispjegalhom. Jekk ngħidilhom dak mhux qed jgħidu jien żbaljat. Għandhom raġun. Lilu ma nistax lilu ngħidlu u jwaqgħani għaż-żufjett u jitmejjel bija, anzi mhix tal-liq tiġix law. Kien jgħidlek hekk? Mela. Fil-kumpanija tiegħek? Mela. Għalli li xiklet darbiet li tiġix law, imma x'in kont f'sieħu. Ma jiena billi u jaf l-iskola jiena ma ddiċ esperjenza minn qablu ma ħadxilhom su ma mmurx bank kollox waħdi. X'tib ta' problemi kienet tikkawżalek il-fatt li kont tixrob id-dar? Meta kont tixrob minn filgħodu? Law tibda biftit, kollox biftit. Mhux Abbat dejjem iż-żiet għax qatt minn tiżidu sfatt. U l-problema kienet ta' skandlu għall-familja. All right? Dik bes ħadd minna dik. Skandlu għall-familja. Skandlu għall-familja fl-Imazans. Fil-binnatatna kienu ġu jkellmuni. Sa ma jkellmuni ta' parsin xabab u nitlaq il-fuq, nħalli għu għedhom, ġew jaraw li jintlaq il-fuq. Biex tixrob? Nkun xrobt. Tnej fil-ħodu? Skandlu. Li għafas il-ġumma. Kull-jum. Imma bat mort lub għajsej l-lura u. Kem kont tixrob? Ma nafx, asna, faxem kont nixtrija bil-kaxxa, għalla kont nsib id-dar. Ma kont nixrob u. Kont nixrob. U kienu jkellmuk, il-familja kienu jkellmuk fuqha? Jafu, ma kellhom seduzzjoni li jgħiduli. Min nafu, ma kontx happy xejn. Għalhekk imbagħad darba provajt nieqaf waħdi minn li jaħani għaf il-bully u ma tagħmel xejn gidba. Gidba. Kif provajt? Provajt nieqaf għamel ġimgħa wieqaf imma il-ġimgħa ta' wara xrob tal-ġimgħa tal-oħra wkoll. Gidba, ma tagħmelix waħdek. Ma tagħmelix waħdek.
Għalfej taħseb li rekorrejta x-xorb, maċ fil-sens il-biografija tiegħek hija waħda xejn normali, speċa waqt qed nismak titkellem l-affarijiet kollha li għaddejt minnhom minn meta kellek 14-il sena taħdem il-Black li mbagħad ta' 16 u mbagħad kont burdnar u mbagħad ta' 17 ftaħt il-Forns biex tant tagħmel affarijiet f'ħajtek li meta taħseb dwarhom bil-fors l-identità tiegħek hija informata minn dak kollu li għaddejt minn dawk l-avventuri kollha. Kif kont taċċetta li dak il-bniedem ikellmek hekk pereżempju? U dik kienet li frustrak li tajt isma' Madonna jena mill dawn l-affarijiet kollha, kif mhux qed jifhmuni daw in-nies. Mela, jiena it-tfal kienu jinkwetani mhux hu, għax daw trabbew miegħu. U kull 1+1 li kien hemm fil-fabrika jafuh lilu minnu. Pa' speċi, il-numri, il-figuri, minn għandu. Mela kena kontilni għajni tonqorni li maħniġ biex jinsawa. Meta mort emmek, il-bulebel, ftaħt għajna jiktar, għaddin biex jinħazin għana. Imma daw mux miej, it-tfal mux miej, jien qed nara. U ma stajċ nbeħħilhom sawax, u ma kellhom trust għamja fuqu, u m'għandhomx tort. Da jinġibtu, ġifiri, u kien meċa ħażin. Għaxin fdajtu ta' raġel u meċa miej ħażin. Mux fil-flus, ta' m'għandix dublu fil-flus, fit-tmexxija qed nitħattu, fit-tmexxija. Għamun noqgħod niġġielet mal-mara mhux tifhimni. Ma dawn ma nistax niġġielet, noqgħod niġġielet ma dawn meta ġġet mhux jifhmuni. Mhux jifhmuni, kieku fehmuni. Huma kienu jkissruh mhix jien. Żgur, mhix forsi. Abbagħad jien ma stax tibqa' sejjer kif kont sejjer. Niġma ġal-istanku tiegħu nixrab. U rajt avviż tal-għażi fil-miliet u f'frar u f'Marzu applikajt ċempintlu u mort. Imma mnalla mortu, għax hemmhekk twilet miġdid, għamed 13 ġimgħa u twilet miġdid. Uħreġt minn hemm jisniljum. Qed tifhem? Qabel ma tgħidlek kif rixt, li interessani ħafna ovvjament. Tista' tgħidli naqra dwar dan il-programm kif jaħdem? Programm tajjeb, fehmni, programm jiena għalija programm għandu jagħmlu kulħadd. Anke min m'għandux il-problema. Anke min m'għandux problemi. Niġu anke għall-eżempju tal-futballers u hekk. Hemmhekk m'hemmx ħaddiema barranin ħlief social workers. U driver. Il-bqejja from A to Z irid isir bir-residenti. Iridu naħslu nhar ta' tnejn. Itok il-ġimgħa tiegħek x'inhi. Fejn se taħsel, inti x'ċina, intix kulħadd għandu xogħlu. Il-post iżomm nadif bina, qed tifhem, u kulħadd għandu x-xogħol tiegħu. Għandek il-ġurnata meta tasel ħwejġek, dakinhar bess. U hekk, qed tifhem hemm dixxiplina sieħa. Il-bib ta' barra ma jissakkarx. X'in jogħġbok itlaq. Hemmhekk m'intix bil-furs. Hemmhekk multa xrett. U l-ewwel kmandament ta' dawn l-affarijiet kollha. U li inti taċċetta l-għandek żball. Jekk inti ma taċċettax ma tidħolx f'dan il-kmandament tmur imkien. Li qed tagħmel ħażin tixrob. Le, inti taċċetta biex tmur tagħmel programm. L-ewwel kmandament trid taċċetta u x'inhu li jiena qed ngħix ġo żball. Mhux inti tgħid li qed tgħix f'żball. Jien irid ninduna li jien qed ngħix ġo żball. Mela jiena għandi bżonn l-għajnuna. Issa fejn l-għajnuna mbagħad infittex fejn. Huma jaħdmu kollha xorta, il-programmi kważi. Jien ma nafx wieħed kont. Qed tifhem. Però huwa posta d-dixxiplina, ifhem. Però id-dixxiplina inti ġa kellek fajtek. Għalhekk ma dejqetniex hu. Però kien hemm ħafna kidbat li. U li kont naf kemm hemm kidba ma kontx imur. Alla ħares kont naf kemm hemm kidba għax kieku ma għamiltux. Kemm kontu tikdbu? U kienu jtuna l-ħin kollu ta'. L-ħin kollu jtuna mistoqsijiet wieħed wara l-ieħor. Wieħed wara l-ieħor. Kienu konna x'nagħmlu għalhekk biex konna x'nagħmlu. Kienu konna laqat. Mhux biex ikolkom x'tagħmlu, il-mistoqsijiet kienu jkunu. Mhux fuq is-suġġett.
Per eżempju. In ġenerali. Ussu mhux niftakar għax l-aħħar. Kien hemm xi affarijiet li tallimt dwarek waqt dak il-proċess. X'tallim dwarek? Tallim tu ġifri l-iżbal li kont qed ngħix fih jien u l-iżbal is-supervja ta' moħħok. Is-supervja ta' moħħok. Tallimt u mbagħad kemm kont mixi ħażin mal-mara u mat-tfal. Li inti qast qishom meta tkun tixrob. Għax inti tkun egoist li lek innifsek tqis meta jkollok vizzju. Ent li lek innifsek. Kemm domt tisker? 13. Tisker kemm sakemm wasalt tal-programm. Domt snin u kont snin għadej. Kont ilek snin għaddej. Bħalta 66 il-programm. Għaxen kont hemm imbagħad u realizzajt il-programm qed jiena doċanstu li alla wieħed bħalu mhux se jkolli għax il-ħadd flaxija kont niddejjaq ngħid il-verità. Ma kienx ikonnax nagħmlu, kont niddejjaq u ġieli ħseb biex nitlaq. Mbagħad nitlaq jiena tek nitlaq għandi 66 meta ħansib ċans issa l-qabar imbagħad. Noqtol lejl innifsi hu u l-inkwieta li kont daw il-familja wara dax-xogħol kollu. U għamilt 13 ġimgħa. U minn hemm ħreġt qisni l-jum. Is-supervja kienet il-problema. Supervja kollox, l-egoizmu kollu. L-egoizmu kienet il-problema. Ma ir-rispett lejn il-familja. Intix tirrispetta l-familja li qed tagħmel twaġġaħhom. Twaġġaħhom. Jiena kienet golden apple oħra din. Dan il-mument. Xi fissru għalik in-nies li jaħdmu l-oażi? Nies femni. Kif sa naqbad nispjegahom hu. Ma jafux il-missjoni li qed jagħmlu kemm kbira. Jagħmlu missjoni. Forsi jmorru għall-paga li ma jmorrux għall-paga ta'. Imma ma jafux iż-żerrija li jiżru fejn qed tispiċċa min irid jagħmel programm għax hemm min jiġi mħabba l-qorti biex il-qorti jidlu għamel programm ma jwaħlux ħabs. Imma li huma żgħażagħ ġeneralment kollha mux kollha insomma, ma jiġib dak l-isħob. Min jiġi dan. L-etajiet, ġifieri m'hemmx etajiet. U m'hemmx klassi. Dan jis, kulħadd. Kulħadd. Hemmhekk konna kulħadd. Kull ma konna 14-15 ruħ, imma l-klassijiet ġifieri jvarjaw. Bis-soċjetà kollha. Ejja. Kulħadd uman. Kulħadd uman. Sina mbedda żewġ li tfajt, ma dik ma kontx kapaċi nagħlibha. Dik ma ħlibtix hu. Elbitni. Hu. Għax bniedem mhux perfett. Tammet m'intix perfettu. Għandek rakkomandazzjoni għal xaħat li forsi qed jisma' li qed jaħseb biex imur jagħmlu dal-programm? Ma jafx x'inhu jitlef bes ngħidu. Ma jafx x'inhu jitlef għalih u għall-familja. Mhux għalik biss. Tix kun egoist, u għal-familja u. Id-batija tal-familja. Ma tkunx taf x'inti titlef. Jien għatlek mhux min għandu viċċju ta' xi ħaġa, anke bniedem normali għandu jkollu żmien ta' dal-programmi. Il-bniedem normali għandu jkollu żmien ta' dal-programmi u għandu jkollu żmien għal-missjoni. Missjoni vera, ġifieri mhux missjoni ħalli jkun jafxaw fil-ħajju. Kella ma tapprezzax. Mela, tlaqna?